Jiena Klera Ġusordwej, naħdem fuq it-televiżjoni u anke fil-medja soċjali. Passjoni kbira l-fitness u dak kollu li jista' jgħinna biex inħossuna tajbin mentalment u fiżikament. Dak kollu li nitgħallem, nirriċerka u nistaqsi ser inkun qed niddiskutih ma' professjonisti u nies b'esperjenzi li ser jagħtuna għodda li nistgħu nużaw biex ngħixu ħajjitna bl-aħjar mod possibbli. Podcast ieħor illum għandna storja sabiħa dan ir-raġel li ħan intervista llum, intervistajt fuq programm ieħor u waqt li beda jkellimni fuq xi ħaġa totalment differenti moħħi mill-ewwel fatt laħaqtilha mill-istudju għatlu please ejja fuq reboot għaliex hija storja sabiħa ħafna sportivi minnkom nies ħatieħdu ħafna ideat tkun ta' ispirazzjoni għalikom. Adrian Assa mid-dejjem kien involut fl-isport u kien referi għal 20 sena u 10 snin fl-amministrazzjoni kemm Malta kif ukoll fih dan il-UEFA. Kien involut fil-futbol internazzjonali u għadu viċi president fl-MFA u bħala delegat tal-UEFA u għandu BA Honors fil-Malti, Masters fit-Traduzzjoni u Postgraduate Diploma fl-HR Management u Training mill-Università tal-Ester. Ta' 50 sena sar jaf li għandu l-Parkinson's, imma dan ma waqfux milli jkun involut f'ħafna affarijiet kif ser ikun qed jgħidilna fil-fatt fl-introduzzjoni match dak kollu li involut fih għax nkunu qed nitkellmu dwarha. Jipprattika xi dixxiplini biex jgħinu fil-ħajja u rebaħ ukoll. U dan ħajkun qed jirrakkontaħħulna propju Adrian. L-ewwel nisgrazzi ħafna tal-li oġbok tiġi. Grazzi tal-istedina. Kif inti? Tal-programm li qed tagħmel. Grazzi ħafna lilek. Inti minn dejjem kont hekk Adrian. Involut f'ħafna affarijiet minn meta kont żgħir. Minn dejjem ta' għax inħobb nimpenja ruħi, inħobb norganizza, inħobb nagħmel affarijiet għal ħaddieħor, ġifieri għax waqt tkun tagħmel affarijiet għal ħaddieħor tħoss ċerta sodisfazzjoni u fulfillment inti ġewwa fik. U dejjem mindu kont iżgħar. Dejjem għamilta ma' nies ikbar minn nifleta, fis-sens li pereżempju niftakar kont fil-Legion of Mary. Tajjeb, tħalt ta' xi 7-8 snin. U jien dejjem kont iżgħar wieħed. Kont isni l-fessut tagħhom. U dejjem fittixt li nitgħallem minn ħaddieħor u l-Legion of Mary apparti ta' informazzjoni nisselfija ċerta responsabilitajiet, ċerta etika, ċerta disciplina. Tani l-opportunità wkoll li nkun involut f'organizzazzjoni li kienet torganizza diversi attivitajiet u wkoll konna nagħmlu anki home visits il-ħamrun speċjalment fejn kont ngħix. Però anki l-familja tiegħi dejjem rawmet fija ċertu valuri sbieħ li għadni nħaddan u nipprova ngħaddihom l-lulili, l-tfal tiegħi. Fil-fatt kont ngħidlek kienet xi ħaġa żgur fit-trobbija tiegħek biex inti ġejtek temmen fik innifsek u lest li tgħin il-ħaddieħor. Le, mhux dejjem kont nemmen fiha nnifsi, anzi, meta kont żgħir jien kelli inferiority complex kbira, probabbilment kienet minħabba trobbija jiena kont mommy's boy, tajjeb, il-mami għadha ħajja kienet tad-disciplina ħafna miegħi. Ma kienx tħallini, ġifieri mhux ta' kemm ġibu laħaq tħallini muraw dex ma' sħabi pereżempju, kelli ċerta restrizzjonijiet. Ġifieri d-disciplina ovvjament li weritet minn missiera minn nannu għaddi tal-lili u ma sax ngħid li kont nieħu gosbija dak iż-żminijiet għaliex inkollu bil-permessi bil-ħin fiex intidħol. Tajjeb, ġifieri ma kontx nagħmel li rrid assolutament. Imma illum ġodda nirringrazzjax dik id-disciplina li nistet fija. Għamlitni raġel. Ħafna nies jafu għal diversi affarijiet imma waħda mill-iktar naħseb illi inti magħrufa fiha il-karriera tiegħek bħala referi għal 20 sena fid-dinja tal-futbol, għajdilna daqsxejn dwar din il-karriera. Referi mhux easy biex tkun referi. Le. Jien sirt referi vera f'kombinazzjoni, ġifieri jiena konna fl-appartament Burġibba tal-familja, kont qed naqra Times, kont xejn bordek, kelli 22 sena. Il-futbol kien għadu jibqa' l-passjoni tiegħi bħala sport minkejja involved f'diversi sport differenti. U kien hemm riklam mill-MFA li qed jagħmlu kors ta' regolamenti. U jiena minħabba li m'hemmx biżżejjed fija nnifsi meta kont żgħir. Bħala plejer jew anke goalkeeper kont nilab, kont nibża u ma kellix dak il-kuraġġ biżżejjed fija nnifsi għalkemm kont noħlom li xi darba nsir goalkeeper tat-tim nazzjonali b'dak kont żgħir.
U għad ħanammu dal-kors biex nitgħallem iktar regolamenti. U konna niftakar konna 16, u minn dawk is-16 dejjem jidroppjaw kif jiġri jkun hemm ħafna dropouts li hija normali. Kien baqa' 3 biss, u 3 li aħna konna nixxina nilħu anki livell internazzjonali. Hemm xi instance memorabbli hekk f'din il-karriera li tajt isma' nista' nippunpointja waħda f'mida li kellek ħafna? Kull appointment irċevejt, kull partita li rrefjajt hija memorabbli għalija, għaliex li inti tagħmel 20 sena sħaħ, tkun fdat mill-Assoċjazzjoni tal-Maltija tal-Futbol, mill-MFA. Tkun fdat anke mbagħad mill-UEFA u mill-FIFA meta jiena mbagħad ilħaqt livell internazzjonali kollha ma memorabbli, però ovvjament ikun hemm partiti li jispekkaw, pereżempju lokalment il-fatt li jiena fit-18 ta' Mejju kien it-tlieta sena 2004 jien irrefejt il-final tal-FA Trophy bejn Stima u Marsa Xlok. Il-final ta' Trophy jekk tajt l-FA Cup final l-Ingilterra u l-Koppa Talja l-Italja. Jiġifieri dik tibqa' memorabbli. U barra minn Malta kelli okkażjonijiet fej rrefjajt l-Irlanda, Repubblika Irlandiża kontra ċ-Ċina, kienet logħba friendly u dim aktar minn 40,000 fruħ. U niftakar rrefjajt players famużi bħal huma Roy Keane tal-Manchester United, Robbie Keane, etc. U l-eċitament ta' qabel il-logħba, kif kont iddilja miegħu? Normalment kont indoq mużika partikolari mid-dar sal-Istedju Nazzjonali ta' Qali. Tajjeb, tal-Modern Talking. Kelli CD tal-Modern Talking, kont indoq dinja. U jiena kont nuża wkoll proċess ta' visualization. Jiġifieri kont minn mindu nirċivi l-appointment, nhar ta' tnejn normalment kien. Sal-weekend kont naħseb fuq il-logħba minn għamil fa' pressure żejjed fuqi, kont nippjana training tiegħi bħal MFA ma' snin kienet saret organizzata ħafna fis-settur ta' refereeing, kien konna anki il-coach tagħna ta' referees, kien konna training it-tlieta l-erba' u l-ħamis. U t-tlieta u l-ħamis kienu daqsxejn intensivi, speċjalment it-tlieta. U apparti minn hekk kont nivviġwalizza kif. Pereżempju, jekk kont ħani referi żewġ timijiet li jiena forsi refejthom qabel u kienu ċertu players partikolari, kont noħloq sitwazzjonijiet f'moħħi. Illi pereżempju għandek player bil-ballum mal-linja qabes player ieħor ħajkrossja, jiena tistenna barra l-penalty area u f'każ li jkolli ġbit minn flok jiena kif ħan irreaġixxi. U dan il-proċess ta' visualization kien jgħinna ħafna. When such things happened, kont ikun preparat iktar għal-jom. Kemm interessanti. Llum ma' żmien, ġifieri niftakar wieħed li kien enfasizza ħafna fuq dan il-suġġett Pierluigi Collina. Waħda mill-iktar affarijiet żbieħ li seħħew fil-ħajja tiegħi hija li jiena sirt referent tal-futbol. Għaliex meta tkun referent tal-futbol u mbagħad tavvanza u tagħmel ċertu livell, l-għonet jekk inti tkun ta' ċertu livell tibqa' rispettat. Jiena llum għadni mmur postijiet. Għadek rispettat kullimkien. Eżatt, jiġifieri għadni rispettat u dak rispett hu pjaċir għax jiena dejjem rispettajt ħadd ieħor. Jiena ġifieri għalkemm kont ta' disciplina fil-ground, però qatt mużajt l-uniformi b'mod abbużiv. Tagħmel dawn l-affarijiet kollha involut fl-sports u naħseb illi kif qed inti anke jekk iltqajt ma' xi ta' referi inti dejjem issir iktar b'saħħtek u forsi tgħinek minn taħt ikkoreġini f'din is-sitwazzjoni illi qed tgħaddi minnha. Kemm ilek li ġej diagnosed bil-Parkinson's? Ili 4 snin bis-sena 2018 fil-fatt. Nista' nistaqsik x'kienu l-ewwel sintomi kif bdejt tinduna? 6 xhur qabel, kont li 6 xhur. Bdejt nħosseb busija fonqi, kont nżomm idi hekk, kont inkaxkar biex nimxi. U l-handwriting tiegħi bdejt imbagħad biex nikteb. Jiena il-Parkinson's tiegħi qiegħda fuq tal-lemin u jiena right-handed. U jiena meta kont żgħir l-iskola ġieli kien hemm teachers li kienu jgħidu li biex tant kelli handwriting sabiħa li biex nikteb jien fuq il-blackboard dak iż-żmien ma kienx whiteboard, blackboard. Tajjeb, u jinkon nħu gost, għax nħu gost nikteb. Imma mbagħad bejn ninduna li qed ngħejja nikteb, qed ngħejja nuża l-laptop, insuq u mingħajr ma rrid inżomm l-steering biex xelluk biss. U mort għand l-ewwel fiżjoterapista, 12 session, mort għand fiżjoterapista oħra, 8 sessions, tabib tiegħi personali.
Dan il-podcast ma kienx ikun possibbli mingħajr Loaf GI. Hobbs Loaf GI, l-aktar ħobża bnina fi gżiritna, isiba biss fil-ħwienet tal-Maypole. Team Sport, il-post fejn isib l-aqwa brand sportivi bħal Diadora u Under Armour u l-aqwa ditti ta' żraben, sukoni u ħoka fost oħrajn, isibuhom Liklin u Birkirkara. Hypro, prodotti mammolin bi proteina biżżejjed biex tikkumplimenta d-dieta tiegħek ta' kuljum u li ser jgħinuk fit-training li tagħmel biex tgħix ħajja aktar b'saħħitha. Gulon, gallettini bla zokkor b'toma bnina. Natru, ħalib plant-based b'ingredjenti naturali biss mingħajr zokkor miżjud. Fior di Vita, għal varjetà kbira ta' ġobnijiet. Ħadd ma jgħidlek illi anzi jiena bqajt naħseb u anki min tkellimt li jien għandi xi nerf fonqi u mort nagħmel scan u mill-scan ma ħareġ xejn normal wear and tear. Tajjeb. Mbagħad kien persuna l-isptar, il-radiologist, u għatlu ħanamel appuntament ma' orthopedic surgeon, għalli le, għalli ma' neurologist. U stennejt xarejn biex rajtu privat, illum biex tara neurologist privat il-waiting list kibret għax il-numru żdied. Kullum kien fid-dinja, normal ta' xarta partikolari, għawel fejruħ. U mort għandu mal-mara tiegħi, poġġejt bil-qeda, kan għaddew forsi 30-40 sekonda, għalli nafxandek, mingħajr bil-laqqas biss eżaminani dan. Jgħat li jafxandi dar lejn il-mara tiegħi u għallanti l-Adrian Wright xi tibdil fih għatlu iva. Għatlu mis-sena minn Marzu 2016 l-hawn, għatlu għadda minn esperienza diffiċli fil-ħajja tiegħu, għatlu qabdu depression u minn dakinhar Adrian inbidel, sar bniedem insupportabbli id-dar u għalli għajdi fuq din l-esperienza. U jien bdejt ngħidlu, u mbagħad il-mediċini li kont nieħu. Mbagħad dar fuq il-mara tiegħi għalla m'għandunajx l-espressjoni tal-wirt xin kont lifted bis-sima. Tajjeb. U għaltlu nista' ngħidlek għaltlu li l-burdata tiegħu kienet saret vera diffiċli. Mimli ansjetà. Mbagħad x'baqa' ma qallix x'għandi għall-ewwel talab nagħmlu ċertu eżerċizzji, noħroġ idejja, nimxi. Mbagħad poġġejna beda għalli li għandi l-Parkinson's, għatlu Parkinson's. Għatlu jien 50 sena għandi. U jiena mħabba li fix-xogħol tiegħi kont intqajt anki mal-Papa Ġwanni Pawlu II. Plaslin dejjem immaġinajt Parkinson's ta' xi ħadd jitriet b'xi ħadd ta' 70 sena. Għalliva li l-aħħar tliet patients li kelli int 50, 48 u 32 sena. Għalli ma dix l-età ta' mal-età. Insomma, dok għaddi long story short, għallik tagħmel li ngħidlek, għalli tista' tgħix ħajja tiegħek normali. Għalli ma rridekx tħares li kien nifsek bħala Adrian Asa għandu l-Parkinson's, għalli inti Adrian Asa. Tajjeb, għalli l-Parkinson's hija kondizzjoni, qed hemmhekk, m'hemmx fejqan għalija, għalli però jiddependi minnek issa kemm jinixxilek il-progress tagħha tillimitaħ biex kun sa tgħix il-ħajja tiegħek normali. Mort fil-karozza, infqajt nibki, u stennejt li l-mara tiegħi x'aktar x'ħadd tagħmel l-istess, però ma għamlitx hekk il-mara tiegħi. Il-mara tiegħi baqgħet b'saħħitha u qalt li Adrian, aħna għandna bżonnok. U dak għamlini bil-kuraġġ. Morna d-dar għedna it-tlet tfal tagħna, tejn Sera u Marija, Sera ħadita kbira ħafna tan-nofs minħabba l-fatt li għandha ħabiba tagħha li l-mama tagħha għandha kondizzjoni mhux eżattament istess imma simili. U minn dak iż-żmien bdejt il-vjaġġ tiegħi fis-sens li kont l-ewwel ħaġa li għamilt għax kien qalli mill-ewwel qalli jibda minn issa naqqas bil-pis. Tajjeb, naqqas 18 kilos dak iż-żmien, imma mbagħad aktar naħseb erġgħet ksibthom lura, imma kont inqgħod ġo ġim u training għeni ħafna. Fil-fatt laqas kont induna, ħadd ma kien jinduna, u żammejta mal-familjari tiegħi laqas huma missier ma kienu jafu. Imma mbagħad wara 3 snin
fej xorta kien ikolli ċertu momenti ta' ansjetà u ċertu nuqqas tarqat, nkun naħseb u newden. Tajjeb għax il-Parkinson's hija kundizzjoni komplessa ħafna. Kont smajt Step Up for Parkinson's u ħabib tiegħi David Borda li għandu l-Parkinson's ukoll u iżgħar minni fl-età. Daqsna dawk għax ħabib tagħna wkoll niftakar sewi. Kien qalli ejja għalli tuħu gost u jiena mxin rajt il-filmat u rajt ħafna anzjani bdejt inħoss li I don't fit into that environment. Illum saru t-tini familja tiegħi. Imma mbagħad li jiena li għamilt speċi kuntattejt il-Netili Muxamp u kombinazzjoni Netili f'jannar tas-sena 2000 bħallum sena, bħal dażmin sena jisu, 2022. Tajjeb, kienet taħseb li minħabba problemi finanzjari, kienet taħseb li talaqa l-operazzjoni għaliex aħna noffru servizz b'xejn bħala classes. Ħadd ma jħallas xejn. Imma rridu nħallsu lit-teachers. Mhux hekk. Tajjeb, il-venues jituhomna b'xejn, il-kunsilli lokali, all right. Allora isnant għajna at the right time. Fejn jiena kellek l-entużjażmu li nagħmel xi ħaġa għal ħadd ieħor u fl-istess ħin inkun qed ngħin lil nifsi wkoll. U għamilna trial naħdmu flimkien ta' 3 xhur. F'daw 3 xhur li lonċjajna fl-ewwel ta' April tas-sena 2022 Together for Parkinson's, żewġ organizzazzjonijiet Step Up for Parkinson's u Malta Parkinson's flimkien. Jiena bil-background sportiv tiegħi użajtu biex waqqaft Step Up Sport for Parkinson's campaign u diversi organizzazzjoni sportivi bdew jorganizzaw attivitajiet sportivi għalina u jiġbru l-fondi. Allora konna qed inżewġu biex ngħidlek. Żewġ affarijiet flimkien li kienu is-saħħa l-sport kemm jgħinek fis-saħħa mentali, tajjeb, u kemm jtik dak il-kuraġġ ukoll u jgħinek fis-saħħa fiżika wkoll. Biex timxi l qudiem. Issa llum x'tagħmel? Illum jiena project manager ta' Step Up for Parkinson's, dan mhux l-impjeg tiegħi propri, għax jien naħdem l-Emcast fis-CSR and Defense Department. Parentesi żgħira, CSR hija Community Social Responsibility fejn inkoraġġixxu l-istudenti tagħna jagħmlu 20 sija fil-komunità biex l-istess jarfu kemm huwa bżonn jus li inti tagħmel xogħol volontarju fil-komunità tkun ta' servizz għal ħadd ieħor. U l-esperjenza li huma igawdu minnha hija enriching ħafna għal karattru tagħhom għal formazzjoni tagħhom. Inti provatek għax għamilt ara kemm ilek u taħdem dawn l-affarijiet. U sportivament x'tagħmel illum il-ġurnata? Issa sportivament jiena ovvjament imbagħad bdejt naqra nagħmel riċerka. Tajjeb waqt meta naħtart Project Manager Step Up for Parkinson's. Bdejt nara isma' apparti id-dance therapy classes li aħna noffru diġà. Tajjeb li jiena ġieli mmur anki ninaqat mal-komunità tal-Parkinson's, apparti hekk. Bdejt ngħid isma' jiena x'nista' nagħmel iktar, bdejt naqra. U sibt pereżempju kienet ikkuntattjatni ċertu waħda Doris Schembri li għandha l-Parkinson's għal-Lima jidher li iżgħar minni fl-età u bdiet tmur boxing therapy. Iż-żuri stess. Ġieli rajta. Billy Corito, il-heavyweight champion u Malta, billi joffri service b'xejn u jien kont it-tieni wieħed li bdejt immur. Tajjeb, ingħaqad ma' Doris u minn tnejn llum naħseb qed nkunu xi 13 nhar ta' ħamis. Tajjeb. Ġo Missouri huwa service b'xejn anki l-equipment huwa b'xejn. Tajjeb, u il-boxing sibtu ta' terapija tajjeb ħafna. Tajjeb, għax inti jisek literalment dak il-ħin xin ikkun qed titrenja ta' dawk il-punches, apparti tkun saħħa fiżika, tiżvoga anki ċertu dwejja li inti kollok għax tibda tħossok li m'intix forsi bħal qabel, ma fil-verità jimprovajt fil-ħajja tiegħi u naħseb qed inkun testimonjanza ċara. Illi l-ħajja tiegħi anzi qed inżid l-affarijiet li nagħmel mhux innaqqas għax jien irid inkompli ngħix l-ħajja hija sabiħa. Jien għandi l-Parkinson's. Imma l-Parkinson's m'għandix lili. Kont bejtna l-snooker wara staġun, sada jiena l-aħħar laf snooker naħseb xi 40 senin. U wara staġun mit-3rd division tlajt 2nd division u qiegħed plejja ta' 2nd division. L-aħħar wieħed fil-klassifika ma' importanti li nieħu gost nilgħab. U mbagħad skoprejt ukoll li hemm it-table tennis.
U kien hemm artiklu fejn jillistjalek l-iktar sport li jgħin in-nies bil-Parkinson's u table tennis qiegħed ma ta' fuq net. Tantu hekk li hawn World Championships għan-nies bil-Parkinson's. Ma konx tilab inti qabel ġifieri. Meta kont żgħir ma xi 40 sena qabel. Xi kellek terġa' Ejja, sibt racket li konx tajta minn Emanuel Sajd dak iż-żmien indum malu l-ħanut. Kont teenager, kienet l-iktar racket expensive fil-ħanut u kont faddal talija. 31 pounds Maltin. Ovvjament il-lakstu kien spiċċa. Allora il-restauraw ili, il-klab, ħallew l-linjama u għamlu li rubber ġdid, u rubber partikolari, naħa minnhom huwa normali, u naħa l-oħra huwa bil-pimples, biex inti meta tiddefendi l-ballun, jittieħ ċerta spin. U nitfall l-opponent f'diffikultà. Daw l-affarijiet daw it-tricks ma kontx nafhom jien kieku ma naqgħux mal-klab. U għamilt 4 xhur nitrenja. U f'Ottubru li għadda bejt 12 dak tal-birthday meta laqt 54 sena u 16 Ottubru jiena mort biex nipparteċipa il-Kroazja u l-coach Katja Mifsud ġiet miegħi wkoll. Mi jafx esperjenza. Ejja kien hemm mijiet. U jgħam mort biex nilab fis-singles event. U kont eċitat ħadna l-bandira Maltija, tellajnija, kien hemm 20 pajjiż minn 4 kontinenti. U fil-group stages bħala singles jien ma tantx mort tajjeb, l-ewwel net kelli ħafna lob fuq xulxin fl-istess nofstanar, ma kontx indor nilab hekk. Immaġina tilab xi 15-16 set wara xulxin għax ikunu best out of 5. U lajt ġejt eliminat, però qalu li dak il-ħamis niftakar, qalu li issa s-sibt jerġa' ħatlab logħba ta' konsolazzjoni ħabba l-placing. Kont tlabta ma' wieħed mill-Iżrael, kont irbaħtlu u imma il-ġimma kont tippjana jiena biex immur tour x'imkien. Kont disappuntat hekk li bejt inħossni li tajlet my country down, li kont uniku Malti. Imma mbagħad ġara illi fil-group stages meta jiena labt il-World Champion li huwa minn Slovenja xin insertat Paul Sajbsa ħafna. Il-World Champion jien biss ħadtu set view rebaħ 3-1 miegħi imma żewġ players oħra rebaħ 3-0. U il-partner tiegħu fid-doubles event ma ġiex minn Slovenja għax kien daħal l-isptar. Kien hemm 15 l-isptar. U allura kien sejtla fiċ-ċans li jikkompeti fid-doubles event. U ġew fuq, u ma jafx bl-Ingliż, ġew fuq kemm il-mara tiegħu, it-tifla u l-coach tiegħu, għallu inti taċċetta ngħidu l-organizers li inti tirreplaceja il-partner normali tiegħu, tomma għalejn, u aċċettaw l-organizers, tħanna t-tim kien jismu Malta Slovenja. U allora mbagħad ħassart il-pjani tiegħi għat-tur u l-ġimgħa niftakar kellna bdew il-lob tad-doubles. U morna tajjeb għax fil-group stages irbaħna l-kulħadd tilab xejn, 3 partiti. Quarter final 3-0, semifinal 3-1 u ġejna l-final. Insomma, u l-final kienet il-ħadd fil-ħodu fil-16 Ottubru. U niftakar l-organizers qalu li aħna magħkom ħansommu kienu Kroati, mhux ma' Ġermaniżi, għal-però daw top seeds. Tajjeb, Ġermanja number 1 ranking. Aħna għaskol biskonna rankjati, we just formed the team there and then. Ma knux jafu fuq il-level tiegħi ma' Marjan kifinu. U tinsix, ma jafx kelma bl-Ingliż. Ħlif thank you. Imma konna. U qatt balaft f'ħajti doubles, qatt dejjem singles. Insomma, għallu li toqx ninkwidek titilfu, għallu li kienu għeset jirassenjawna, għallu li għaxu xorta ħati jħu silver medal, għax tkun ġejt it-tieni. Imma jiena bniedem determinat, niftakar Katja tal-lum ħan istriħ kmini, ħan attenzjoni wkoll, u qisni ħan irrefla laqwa logħba tal-futbol. Preparajt li nnifsi, tfejt il-mobile faxija, ma tantx nagħmilha, tajjeb strat ħadd breakfast kmini fil-ħodu u mort, u l-mindset tiegħi kien irrid nirbaħ għalija u għal-pajjiżi. U rbaħna tlita b'xejn. Oh my God. Kemm jienu kemm Marjan dakinhar bejna nilabu lob tal-ġed li talment il-coach ftakar il-Ġermaniż ferħilna u baqa' mbella daw vera tajbin l-opponents tagħna u ilhom jilagħbu flimkien u rbaħna. U il-messaġġ jiena li wassal hija permezz ta' din l-esperjenza illi min jaf kemm meta inti tfittex u tarbel kemm għandna opportunitajiet li we feel good.
permezz tal-eżerċizzju, permezz tal-sport, tajjeb, jien niftakar meta mbagħad għax imbagħad Slovenja jridu jonorawni lili. U stidnuni xi xahar wara mal-mara tiegħi kollox imħallas bil-lokal. Tajjeb minn 4 ijiem u rrid nagħmel speech quddiem platea nies mhux ħażin. U l-aħħar niftakar l-aħħar sentenza kienet hekk. If I did not have Parkinson's, I would not have become a world champion. Vera. Tajjeb, u li ta' 54 sena issir champion ta' dinja, huwa sodisfazzjoni. U l-messaġġ li dejjem nipprova wassalija li aħna naraw it-tazza nofsa mimlija, mhux nofsa vojta. Diffikultajiet ikollna, kulħadd ikollu. Jiena vera ringrazzjak minn qalbi u min għaddej minn dawn il-challenges fajtu vera proset ta' xogħol li qed tagħmel għax tagħti tagħmel kull min qed jien isoltu ngħid jekk taħseb illi min qed jara dan il-podcast jinteressah aqsmu, jien naħseb li dan il-podcast jinteressa lil kulħadd. Allura minn qalbi nixtieq nitlobkom biex taqsmuh kemm tistgħu dan il-podcast ħalli ħafna nies iktar jisimgħu l-istorja ta' Adrian. Vera ħadd peċir. Vera ringrazzjak minn qalbi tal-li jogħġbok tiġi. Grazzi lilek u x-xandara li titlu fi djarna u tatuna it-tama u l-kuraġġ. Grazzi ħafna lilek. Aħna wasalna fit-tmiem ta' podcast ieħor, kif għattilkom jekk tistgħu aqsmuh kemm tistgħu itlu fuq social media pages tagħna li huma Instagram, Facebook, iżda dan il-podcast barra fuq it-televiżjoni se jkun qed jixxandar ukoll anke fuq Spotify fuq mezzi tal-medja soċjali differenti. Grazzi ħafna u sakemm nerġgħu niltaqgħu għall-podcast ieħor insemmilkom.